Joseph Muscat huwa l-akbar diżastru li laqat il-Malta mill-pesta tal-1813 law. ċemplu b'saħħa ħalli dan il-kankru illi ħakam il-Malta fl-2013 nixkaraw il-barra u fl-elezzjoni li ġejja nerġgħu nerbħu il-gvern fidejna. Tkellimt ukoll ftit fuq Joseph Muscat. Kemm il-darba kont qabbiltu li huwa l-aktar diżastru mal-pesta li huwa kanċer u dal-aħħar. Le, dik mhux jingħatta, però naqbel magħha. Mhux jingħatta, xewit. Għalli huwa kankru, naqbel magħha 100%. Nifhem għaliex jużah, għax nifhem ir-rabja tiegħu. U daku fejn ngħidu li xulxin fuq il-medja soċjali ħames fuq palk ta' teatru. U daku għaliex jiena student lil Salvo Mallija illi jiġi fil-Partit Nazzjonalista.